li m'għandix vot. Adrian Delia, l-isem li fisser aktar inkwiet, ġlied u ntriċċi fil-Partit Nazzjonalista għal dawn l-aħħar sentejn u nofs. Isem li għal ħafna għall-ewwel fisser direzzjoni u dera ġdida għal Partit tal-Pjetà. Madankollu, wieħed li aktar ma għadda żmien aktar ġibet lejh turbulenzi politiċi li eżżu l-istrutturi tal-Partit Nazzjonalista. Hekk kif dan is-servizz ser jagħti ħarsa lura lejn it-tmexxija ta' Adrian Delia u l-iktar episodji li fihom kienet ikkonfermata b'deċiżjoni għaqlija tal-poplu li jafda lill-Partit Laburista, wieħed ma jistax ma jibdix bil-kampanja għal kap tal-Partit Nazzjonalista li ddominat is-sajf tal-2017. ta' Lulju 2017. Dakinhar fodwa sajfija taħt xemx tiżreġ, Adrian Delia jitfa' ismu għal kariga ta' kap tal-Partit Nazzjonalista. Joħroġ blajta ta' mod ġdid u jtellaq kontra Alex Perici-Kalascione, Frank Portelli u Chris Sajt. Dakinhar għalkemm ingħatat l-impressjoni li kellha tkun tellieqa bejn il-ħbieb, bdiet tidwi il-maltempata bejn iż-żewġ fazzjonijiet li qasmu l-partit. L-24 ta' Awwissu 2017. Tasal l-ewwel daqqa għal Adrian Delia. Daqqa li skattat il-ġlieda blajeda ma' dik li kellha tkun il-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil. Il-blogger Daphne Caruana Galizia tallega li Adrian Delia għandu kont bankarju f'Jersey u li fih daħħal miljun sterlina li ġejjin mill-prostituzzjoni. Adrian Delia jirreaġixxi u jiddikjara li hemm id moħbija. Il-mistoqsija taf x'inhi li trid tistaqsu min ilit wara dan kollu. Qed taħdem waħedha jew qed taħdem oħrajn. Għalfejn fuqi biss lil min qed indejjaq jien. Lil min qed indejjaq jien. Mhux tal-istess fema kienu dawk li Delia iddeskriva bħala liet moħbija, hekk kif l-ex kap Simon Busuttil iddikjara li kieku kien hu li qed jaffaċċja akkuża waqt kampanja għal kap tal-partit kien jirtira. Nitolbu lil Dr. Adrian Delia in vista tas-serjetà u l-gravità tal-affarijiet li sab il-Kumitat ta' Etika sabiex min jeddu jirrikonsidra l-pożizzjoni tiegħu bħala kandidat għal din l-elezzjoni. Jien nista' nitkellem għalija li kieku kont jien iffaċċjat b'dan it-tip ta' rapport fil-pożizzjoni ta' Adrian, jiena kont nirtira minn din l-elezzjoni. Għaliex tridu jirtira l-kandidatura tiegħu lil Dr. Adrian Delia, ma kontx kapaċi tgħidlu fejn x'għamel ħażin. Għaliex tridu jirtira l-kandidatura tiegħu lil Dr. Delia. Madankollu minkejja l-ġlied intern fil-Partit Nazzjonalista, dan l-ewwel episodju negattiv fil-karriera politika ta' Adrian Delia kixef l-ewwel żball tiegħu, dik li qatt ma talab investigazzjoni fuq innifsu. Konferma li miegħu innifsu jimxi b'kejl differenti għal dak li jipriedka. Inti min jeddek imma l-Prim Ministru għamel dwaru, inti min jeddek sejjer għall-inkjesta maġisterjali. L-istess mistoqsija diversi drabi, ħanajdilek diversi drabi. Le, min issejjer, le. Le, min issejjer, le. Żball ieħor ta' Delia kienet il-juter li għamel fil-konfront ta' Simon Busuttil. Żball li jarralu ħafna e kif kien l-istess kap u l-fazzjoni tiegħu li għal darba 2-3 provaj tajjar lil Adrian Delia mitmum tal-Partit Nazzjonalista. Fil-fatt fit-22 ta' Lulju ġew ippubblikati l-konklużjonijiet tal-inkjesta E-Grant. Konklużjonijiet li wrew biċ-ċar li l-kumpanija E-Grant ma kienx la tal-Prim Ministru Joseph Muscat, la ta' martu Michel Muscat jew ta' xi membri tal-familja tiegħu.
Dakinhar Adrian Delia jitlob lil Simon Busuttil jissospendi lilu nnifsu mill-grupp parlamentari fil-waqt li neħħieħ minn kelliem għal governanza tajba. U allura jiena illum iktar kmieni tlabt il Simon Busuttil biex b'effett immedjat iġorru ir-responsabilità politika wkoll tad-deċiżjonijiet politiċi tiegħu u jissospendi ruħu mill-grupp parlamentari Madankollu, kliem Delia dakinhar kien kollu sħab fl-arja, hekk kif fis-sqarrija 8 ijiem biss wara spiċċa bela kliemu mar lura minn dak li ddikjara u rtira id-deċiżjoni kontra Busuttil. Il-paranoja u l-ġlied bejn iż-żewġ fazzjonijiet tal-Pjeta waslet biex Adrian Delia joħloq grupp ta' żgħażagħ ieħor fil-Partit Nazzjonalista u jwarrab fil-ġemp il-fera tal-MZPN. Din il-mossa waslet għal qasma fost il-ġenerazzjoni żagħżugħa tal-Partit Nazzjonalista bit-tmexxija tal-MZPN magħrufa għar-rabta tagħha mal-fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil toffri r-riżenja tagħha lis-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley li ma riżenja ma ġietx aċċettata. Il-mod ġdid ta' Adrian Delia der ukoll fiċ-ċar fin-nies li għażel sabiex jerfgħu ir-responsabbiltajiet tal-amministrazzjoni tal-Partit Nazzjonalista. Filwaqt li Delia sab il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista f'qagħda mwera, l-għażla ta' Antoine Zammit ma għenet xejn. In-nuqqas ta' esperjenza ta' Zammit inkixfet fuq Facebook f'Settembru tal-2019, hekk kif fuq Facebook saqsa għal pariri mingħand in-nies li jifhmu fil-banking. Parir fuq affarijiet li rigwardaw il-finanzi tal-Partit Nazzjonalista. Ftit jiem biss wara jtella video fuq YouTube igerger għaliex ma jistax jaċċessa stazzjonijiet pornografiċi fuq kaxxa li tipprovdi xandir illegali ta' eluf kbar ta' stazzjonijiet. I'll go to adults section. Here I will press 1, 2, 3, 4. Zammit ir-riżenja ftit wara. Riċentament ukoll der fiċ-ċar kemm Adrian Delia daħħal il-lifa fil-komma dan hekk kif l-istess bniedem li qafda biex jirriformalu l-Partit tal-Pjeta qallu li qed idaħħak lin-nies bih. Meta sa nindunaw li qed indaħħu in-nies bina? Meta sa nindunaw? Jekk xejn riċentament Luis Gallia, dinosawru politiku ta' snin 80, kompla jikkonferma kemm l-għażla tal-kap fil-konfront tiegħu kienet waħda żbaljata. Dan hekk kif qajjar lill-Partit Laburista li huwa marid bil-kanser. Sfortunatament fil-Partit Laburista partit politiku illi jippermetti l-affarijiet li għexna fl-aħħar snin u partit illi għandu kanser. Issa tista' ħafna treatment u tagħmel ħafna affarijiet imma marid, partit marid. X'ħajamel? Ħanqumu jekk hemm bżonn kuljum biex niġġieldu aħna. Dan huwa x-xejn ejja ħanajdlek jien. Fil-waqt li sissa dan is-servizz ta' ħarsa lejn l-iżbalji amministrattivi ta' Adrian Delia, l-iżbalji politiċi tiegħu ma naqsux. L-ewlenija fosthom hija l-vot fuq l-emendi fil-liġi tal-vjolenza domestika li kompli tħarrax il-pieni fil-konfront ta' dawk li jinstabu ħatja ta' din il-pjega soċjali. Vot li Adrian Delia vvota kontra tiegħu minkejja li 10 deputati tal-Partit Nazzjonalista ivvotaw mal-linja tal-Gvern. Ma taħsibx li dak il-vot kontra dik il-liġi wera nuqqas ta' sensitività lejn il-vittmi tal-vjolenza domestika? Le ma naħsibx. Għandek titlob biex tinfetaħ din il-inkjesta? Ngħidlek le. Fl-2019 l-inkjesta Igren treġet waqqet lil Adrian Delia fi żball politiku ieħor. Dan hekk kif billi ppubblika l-konklużjonijiet tal-inkjesta ikkonferma l-gidba ta' sħabu u fl-istess waqt ippreġudika l-investigazzjonijiet tal-Pulizija. Mossa li kixfet kif għal Adrian Delia il-partiġaniżmu politiku jiġi qabel is-saltna ta' dritt u l-istituzzjonijiet. Jekk dan mhux biżżejjed, anke fl-aħħar jiem Adrian Delia baqa' jbieħ ruħu għal fazzjoni tal-ex kap Simon Busuttil, dan hekk kif baqa' qatt ma ddistakka ruħu mill-kelliem tal-ġustizzja tiegħu li rid jibgħat lill-Prim Ministru u l-Armata u morhom il-ħabs.
Dan wara li ressaq denunzi li riżulta li ma kienu imsejsa fuq ebda provi. Sux il-brigadier fuq net. Il-brigadier fuq net. Jew inkellawx soldat wieħed jew tnejn jew mija illi jagħmlu ħażin. Ara ma tivvestigahomx. L-avukat Azzopardi aġixxa biss bħala avukat fil-qadi tad-doveri professjonali tiegħu. Il-kliem tal-Viċi Kap Nazzjonalista David Aġus li jissimpatizza mal-fazzjoni ta' Adrian Delija ikkonferma għal kollox kemm il-Kap Nazzjonalista ma ddistakkax ruħu minn Jason Azzopardi. Intikom dub Jason Azzopardi li titfa' fil-ħabs is-soldati. Wieħed jista' jibqa' jitkellem dwar l-iżbalji li wettaq dak li kellu jimplementa il-mod ġdid fih dan il-Partit Nazzjonalista. Madankollu il-ħin ma jippermettix. Ħaġa waħda hija ċara u ċerta, l-għażla li għamel l-elettorat fl-aħħar snin fis-sija tal-prova. Dik li jafda lil Partit Laburista sabiex iwettaq dak li wiegħed b'mod konsistenti għal ġid tal-poplu Malti wawċi kollu.